Fl-laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD beda jiġi diskuss il-mekkaniżmu għall-għoli tal-ħajja għall-familji vulnerabbli. Dan kif kien qal il-Gvern fil-Budget u fil-Parlament il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela. Il-Ministru Abela saħa illi din id-diskussjoni ser tolqot persuni li qegħdin fid-dinja tax-xogħol bidħul baxx, imma anke persuni oħra li għal xi raġuni jew oħra mhux qed jaħdmu jew ma jistgħux jaħdmu. Iċ-Chairperson tal-MCESD, James Pearsall, saħaq dwar l-importanza li l-imsieħba soċjali jiltaqgħu biex jiddiskutu suġġetti marbuta mal-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Nerġa' nikkonferma li d-dialogu soċjali huwa l-istrument fejn wieħed jista' jiddiskuti kostruttivament ħalli ikun jista' jagħmel rekomandazzjoni lill-Gvern biex jimxi l qudiem. Fil-laqgħa li saret il-ħamis saret ukoll preżentazzjoni dwar il-Budget. Nitkellmu fuq kif nistgħu ngħinu familji vulnerabbli, persuni vulnerabbli li f'ċirkustanzi straordinarji ikun jistgħu jiġu mejjuna over and above il-mekkaniżmu tal-kola li jingħata kull sena. Fir-rimarki tiegħu il-Ministru Carmelo Abela spjega li l-għoli tal-ħajja mhuwiex jinħoloq minħabba deċiżjonijiet li qed jittieħdu lokalment, tant li l-Gvern qed jieħu deċiżjonijiet biex jitaffi u mhux iżid dan il-peace. U għamel referenza wkoll għal prezzijiet tal-enerġija li qed jiżdiedu f'pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Iżda f'Malta il-Gvern żamm il-prezzijiet stabbli.